Fettħu l-applikazzjonijiet għal pellegrinaġġ annwali djoċeżan għal Morda f'Lourdes, organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes, UMTAL. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn l-14 u 19 ta' Lulju. Għal aktar tarif jew biex tapplika żur umtalmalta.org jew ċempel 7922 6606. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. X'inhi l-għaġna tagħna? Minn xiex il-bniedem magħmul? U nistħajjilkom tgħidu mhux ġisem u ruħ, imma l-fattu li l-bniedem ħafna drabi kif se naraw huwa magħmul minn dak li jobormu mal-kurrent. Mhux kapaċi jżomm fuq saqajh. Storja ta' dejjem. U għalhekk iridu nitolbu l-mulej li aħna nkunu nies kif se nisimgħu anke fil-qari tal-lum li ma nħallux il-kurrent iġorna miegħu. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu ħtijietna. Ħaniċċelebraw il-misteri qaddisa. Aħfrinna mulej ta' kemm il-darba konna dgħajfin wisq quddiem it-tentazzjonijiet tal-ħajja. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Aħfrinna Ġesu ta' kemm ma ħallejniex il-kelma tiegħek tmexxina il-qudiem u tibnina. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Aħfrinna mulej ta' kemm il-darba aħna wkoll konna ta' telfien għal xulxin għaliex ħallejna l-kurrent jiġri bina u ħadna l-ħadd ieħor magħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox. Jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna kelma li tagħmel l-amara tiegħek fir-ruħ sewwa u safja. Għamel li bil-grazzja tiegħek jistħoqqilna li tagħmmar fina bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-Murej ra li l-ħażen tal-bniedem kien kiber fuq l-art u f'qalbu ma kienx għajr li jfassal il-ħażen il-jum kollu. U l-mulej sobieħ bih li kien għamel il-bniedem fl-art u sewwet qalbu. U l-mulej qal, inqaċċat minn wiċċ l-art il-bniedem li jinħlaqt, mill-bniedem sal-bejjem, mill-ħlejja li jitkaxkru fl-art sa tjur tal-ajru, għax jien sobien li għamiltom. U Noe sab ħniena quddiem il-mulej. U l-mulej qal lil Noe, idħol int
u darek kollha fl-arka, għax qudiemi jiena lilek sib ġust fost in-nies ta' dan iż-żmien. Mill-bejjem kollha safin daħħal miegħek 7 pari, kull par ir-raġel u l-mara tiegħu. U mill-bejjem li mhumiex safjin par wieħed, ir-raġel u l-mara. U mit-tjur tal-ajru wkoll daħħal 7 pari, kull par ir-raġel u l-mara, biex jibqa' nisel fuq l-art kollha. Għax minn hawn u 7 ijiem oħra se nibgħat xita fuq l-art għal 40 jum u 40 lejl, u neqret minn wiċċ l-art kollha kull ħlieqa li jien għamilt. U Noe għamel skont ma ordnalu il-mulej. U malli għaddew is-7 ijiem, beda nieżel l-inma ta' dilluvju fuq l-art. Il-kelma tal-mulej. ħajr lil Alla. Il-mulej ibirek bis-sliem il-poplu tiegħu. Flimkien. Il-mulej ibirek bis-sliem il-poplu tiegħu. Għatu lill-mulej u liet Alla. Għatu lill-mulej glorja u qawwa. Għatu lill-mulej il-glorja ta' ismu. Imu l-mulej fl-amara mqazza tiegħu. Flimkien. Il-mulej ibirek bis-sliem il-poplu tiegħu. Leħen il-mulej fuq l-ibħra. Il-mulej fuq l-ibħra kotran. Leħen il-mulej bil-qawwa. Leħen il-mulej bil-glorja. Flimkien. Il-mulej ibirek bis-sliem il-poplu tiegħu. Leħen il-mulej iżarma il-foresti. U fit-tempju tiegħu kulħadd jgħid glorja. Il-mulej jaħkem fuq l-arar. Is-saltan il-mulej għal dejjem. Flimkien. Il-mulej ibirek bis-sliem il-poplu tiegħu. Jekk xi ħadd iħobbni ħares kenti jgħid il-mulej, u missieri jħobbu u aħna niġu u nagħmru għandu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien id-dixxipli nsew jieħdu l-ħobż u ma kellhomx ħlief ħobża waħda magħhom fid-dajsa. Ġesu wissihom u qalilhom: iftħu għajnejkom u qogħdu attenti mill-ħmira tal-Fariżej u mill-ħmira ta' Erodi. Huma bdew jgħidu bejniethom: dan għax m'għandniex ħobż. Ġesu induna u qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom li m'għandkomx ħobż? Għadkom ma ntbaħtux u ma fimtux? X'ebu sija ta' rasantkom? Għandkom għajnejn u ma tarawx, għandkom widnejn u ma tisimgħux? Ma tiftakrux meta qassamt il-5 ħobżiet bejn il-5,000 ruħ, kemm il-qoffa ġbartu mimlija bil-bċejjeċ li kien fadal? Qalulu 12. U meta qassamt is-7 ħobżiet bejn l-4,000 ruħ, kemm il-qoffa ġbartu bil-bċejjeċ li kien fadal? Qalulu 7. U għadkom ma fimtux? Qalilhom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ma nafx jiġrilkomx bħali, imma meta nixtru xi ħaġa, ħafna drabi, nħarsu lejn il-pakkett. Ħanaraw minn x'inhu magħmul, xi prodotti fih, kemm hemm fih enerġija, kaloriji u l-bqija. U anke jekk tixtri biċċa drapp jew flokk jew xi ħaġa tal-materjal, tara minn x'inhi magħmula u jekk tixtiex taħsilha fil-washing machine jew taħsilix fil-dry cleaning,
għaliex inti tittara minn xi magħmula din il-ħaġa u kif se tieħu ħsiebha u kemm se tieħu ħsiebha u kif lilek se tkun tal-aħjar użu għalik. Aħna naraw il-kompożizzjoni tal-oġġett, il-mod kif inhu magħmul l-oġġett u għal xi jiswa. Imma l-bniedem kieku kellu Alla jħares lejn il-bniedem jgħid jien ħlaqtu tajjeb il-bniedem. X'ġara? U r-risposta qiegħda fl-ewwel vers ta' dak li qrajna illum. Fl-ewwel qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-mulej ra li l-ħażen tal-bniedem kien jikber fuq l-art. Alla għamel il-bniedem tajjeb fuq xbija tiegħu. Kif konna qed naqraw f'dawn il-ġranet mill-ktieb tal-Ġenesi. Imma l-bniedem min-naħa tiegħu għarraq, ħassar, gerfex dan il-pjan tal-Alla l-imbierek. U l-bniedem għax minn għalih fis-supervja tiegħu irid jilħaq il-Alla, allura ħassar ir-relazzjoni li kellu ma' Alla u bejn il-bnedmin. Tant li l-bieraħ stess fl-ewwel qari kellna l-istorja ta' Abel u Kajjin. L-aħwa li jiġġieldu, l-aħwa li jgħiru għal xulxin. Storja ta' dejjem il-bniedem. Hekk magħmul il-bniedem. Din hija l-kompożizzjoni tal-bniedem. Jew ħassar il-bniedem dak li kellu jkun xbija ta' Alla, maħluq fuq l-imħabba ta' Alla, maħluq biex iħobb u jkun maħbub. Imbagħad għandna l-Vanġelu tal-lum. Allura anke dan il-Vanġelu hemm dialogu bejn Ġesu u l-Apostli li ma jifhmux, l-Apostli li jaħsbu ħażin f'Ġesu għaliex minn għalihom se jċanfarhom, Ġesu li jipprova jikkoreġihom, dialogu li jerġa' jġibna f'sikkitna. Aħna kemm nifhmuh il-Ġesu, kemm nifhmu lil Alla. Jew nibqgħu nħarsu lejn Alla mill-lenti tagħna. X'ġaralhom l-Apostli? L-Apostli ħasbu li Ġesu meta qed jgħidilhom oqgħdu attenti mill-ħmira tal-Fariżej, mill-ħmira ta' Erodi. Ħasbu li qed jgħidilhom għal ħobs ħaġa oħra, dak il-ħobs li jittiekel li jispiċċa. Ma Ġesu ma kienx qed jitkellem fuq hekk, kien qed jitkellem oqgħdu attenti minn dak li jista' jinfluwenzakom ġej mill-Fariżej jew ġej minn Erodi. U allura x'jista' jinfluwenzakom tistgħu tmorru ħażin. Għax mhux dak li għandu jinfluwenzakom, imma ma fehmux. U tant ma fehmux li Ġesu kellu jqgħod jerġa' jfakkarhom. Għallhom jien mhux għalhekk qed ngħidilkom, ma tiftakrux jien mhux għal dan il-ħobs qed nitkellem. Jekk dan il-ħobs huwa ftit f'għajnejkom jiena kont kapaċi nagħmel il-mirakli. Fakkarhom kemm għamel il-mirakli bi ftit ħobs, ftit ħut għal darba tnejn. Fakkarhom. U tispiċċa l-kelma tal-Alla llum u għadkom ma fimtux għalilhom x'rid iġelhom jifhmu Ġesu. Ġesu rid iġelhom jifhmu dak li għandna nifhmu aħna wkoll illum. Jien minn xiex jien magħmul, għal xiex qiegħed ngħix. Biex inkompli nikber fil-ħażen? Jew biex nipprova kuljum nirrealizza fija nnifsi dik l-imħabba ta' Alla li tgħin inkun paċi miegħi nnifsi u mal-oħrajn. Għalfejn terġa' tirrepeti ruħha l-istorja ta' dejjem. Il-mulej ra li l-ħażen tal-bniedem kien jikber fuq l-art. Il-ħażen spiċċa,
Għax għadu jikber. Għax il-bniedem ma jifhimx, idum biex jifhem. U ma jridx jikber fl-imħabba tal-Alla. Għalhekk irridu il-kelma tal-Alla nibqgħu narbluha, nibqgħu nxenxlu l-eruq tagħna fiha għax tibqa' kelma ta' dejjem. Kelma li ma tispiċċax. Kelma li lilna l-bnedmin jekk nagħtu kasa tajjeb tibqa' tgħinna nifhmu minn aħna quddiem Alla u bejnietna bħal aħwa. Dan għadkom ma fimtux, irridu nibqgħu nifhmuh. Ġesu kun int id-dawl, il-verità, it-triq ta' ħajjitna. Wara dawn ir-riflessjonijiet ejjew issa impoġġu t-talb u x-xewqat tagħna quddiem Alla l-imbirek. Għall-Knisja, Papa, Sfijiet, Saċerdoti, lajċi, il-koll kemm aħna ħalli npoġġu l-kelma tal-Alla fiċ-ċentru tal-ħajja tal-Knisja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għall-mexxejja tal-ġnus biex verament ikunu ispirati mill-kelma tal-Alla għal ġid tal-umanità biex il-bnedmin kollha jistgħu jgħixu fil-paċi, fis-sliem, fil-ġustizzja bħal aħwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min huwa għaddej minn momenti diffiċli fil-ħajja tiegħu biex jintela aktar f'idejn il-provvidenza tal-Alla dak Alla li jmexxi l-bniedem fl-imħabba tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għall-eżiż tagħna mejtin niftakru fihom ħalli l-mulejja tiegħhom id-dawl ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għalina l-koll mulej biex qatt ma nieqfu niġġeddu ikollna dak il-kuraġġ kull jum li aħna narfu li l-kelma tiegħek tibnina, tmexxina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna. Nafu li l-apostli kienu tqal biex jifhmuk. Nifhmu li aħna wkoll tqal fil-ħajja tagħna biex nifhmu dak li trid minna. Imma aħna rridu nikbru fl-imħabba tiegħek, int li int il-verità li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħut biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Għamel mulej li din l-offerta tnaddafna u tġeddidna u li ġġib il-premju ta' dejjem il-kull min jagħmel ir-rieda tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien
nroddu lek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu, u mwieled minn Marija Verġni, u għattemm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għola tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ li dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, taħ li d-dixxipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-isfijiet l-oħra, ministri u poplu kollu tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Min dan magħmulin aħna li aħna wlied Alla li jħobbna għax hu missierna. Ejjew ngħixu dak li se nitolbu ta' wlied ta' aħwa u lied l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min u ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib
izzaħlisna minn kull deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Nħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-aqdam. Li jint trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Bil-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l xulxin l-aħwa. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjina ħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżżajt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tmajtna mulej bil-qawwa tas-sema. Nitolbuk li dejjem nixtiequ dak l-ikel li bih ngħixu tassew bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet.
L-lum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna issa ilha għaddejja madwar dawn l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'aqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tana isma tal-tana, eħle sejna wieqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma tal-tana dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Illum naħsbu nikkontemplaw fil-misteri tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ord u għereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-dobietna, palma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżaħlisna minn kull deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlab għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott
tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-btana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġena l-erweħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna dubietna palma nafru l-menu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull denni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-btana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-dubietna palma nafru l-menu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull denni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħanna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kolla wejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Ir-raba misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mob bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Mixxierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli tint kif fis-semek fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna palma nafru l-menuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Alla itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
مباركة انت في وسط النساء، مبارك الفرات tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbarka int fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbarka int fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma talbtana dak li twilet għalina, rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, għafrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwiħ kolla u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Il-ħames u l-axħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinur Ġesu Kristu kien imsallab fuq is-salib u miet għalina u għal dnubitna. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif is-semek da fl-art. Obsata kull-jum għatina l-lum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna minn kull deni. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkint fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkint fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkint fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkint fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, mbirkint fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkint fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkint fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkint fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkint fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkint fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, mbirkint fost in-nisa, mbarak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma talbtana dak li twilet għalina rrit ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwiħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tana. Slim għalik li lek najtu, għalli xaħna t-turufnati u li teva, li lek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ,
ejja mela avukata tagħna, dawar lina dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o Pija, o Ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna palma nafru l-menu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżaħlisna minn kull denja, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem, u jiqbal dejjem ta' dejjem, amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju għatijom, mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jistrieħu jiddifuqhom, fis-slim. amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom, Jistrieħu fis-slim. amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom, Jistrieħu fis-slim. amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu smana. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana, Missier eternalla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu Santu Alla. ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed. ħen għalina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Alla. itlob Imqazza għalina, xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob Om għalina, il-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja talla. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om it-tama. itlob għalina, Om li zjed safja. itlob għalina, Om li zjed nadifa. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal. itlob Xebba għalina, li tistħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob Xebba għalina, kollok ħniena. itlob Xebba għalina, dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob Amara għalina, ta' kull grazzja. itlob Amara għalina, ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob Torri għalina, ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tal-Aqda. itlob għalina, Bib tas sema. itlob Kewba għalina, ta' filodu. itlob Saħħa għalina, tal-morda. itlob Ken għalina, tal-midinbin. itlob Faraġ għalina, tal-migranti. itlob għalina, Faraġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mlista mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella fis-sema. itlob Sultana għalina, ta' Rosario Mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob Sultana għalina, tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. aħfrinna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddeja tijak mulej Alla. Nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fil-ruħ u fil-ġisem. U li bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen.
سميك الأركانجل وادخل علينا في التقبيدة. كن انت العينونة تانا كونترا الخزن والتنصيص تا الديمونيو. ارزنوا الله نطلبوك بالخرقة، انت لقوة في وسط قطاية السما. ادفع بالقوة تالا في الإيخ الانفرن للشيطان والسبيرت الزينة الأخرى اللي يتجروا في الدنيا التلفين الأرواح. آمين. سلم عليك خريص الفدايس وعروس الفيرجن ماريا، ليلك الله فدالك للبنو فيك ماريا قادة الفدوشيا تخا ميا كريستو تروم على راجل أدولت. ومقدس جوزيبي كون بالسير علينا الكل ومشينا في الطريق الخية، أقلالنا الجراتسيا الحنينة والكوراج وحرسنا من كل داني. آمين. سان جوزيب اطلب علينا. سان باستيان مارتري اطلب علينا. سانتو روكو اطلب علينا. سان باول مسيرنا اطلب علينا. سان بوبليو اطلب علينا. سان جورج بريكا اطلب علينا. بياتو ناتسيو فالزون اطلب علينا. بياتا أديوداتا بيزاني. اطلب علينا. انتم قديسين بروتتوري كلها تانا. اطلبوا الله علينا. وهلا اللي فدان الساكرامنت العجب حليت لنا التفكيرة الباسيوني تياك، عطينا نطلبوك نقيمو المستيرو الجسم والدم تياك، اك نخصو فينا بلايدا داك اللي ربحتنا الفدوة تياك، انت اللي تعيش بالسلطن على ديم تديم. آمين. يكون مبيرك الله، مبيرك لسم مقدس تيو، مبيرك جيسو كريستو فيرو الله وفيرو بنيدم، مبيرك لسم تا جيسو، مبيرك القلب مقدسة تيو، مبيرك الدم عزيز تيو، مبيرك جيسو في السانتيسيمو ساكرامنت تالارتال، مبيرك السبيرتو سانتو باراكليتو، إمبيركا الكبيرة مطلة ماريا سانتيسيمو، إمبيركا المقدسة وماكولاتا كونشيتسيوني تاخا، إمبيرك التلوخ جلوريوس تاخا في السماء، إمبيرك الاسم تا ماريا فيرجن وام، إمبيرك سان جوزيب عروس كاستيسيمو تاخا، إمبيرك الله فلانجلي والقديسين كلها تيو.